Ftit ta' żmien ilu fil-programm tagħna konna ġejna minna żjara hawnhekk fil-Mużew Marittimu fil-Birgu. Dakinhar konna tajna daqqatajn lejn il-perjodu Ingliż u l-importanza ta' Malta bħala nazzjon marittimu meta Malta kienet maħkuma mill-Gvern Ingliż. Però l-istorja ta' pajjiżna bħala nazzjon marittimu ma bdietx mal-wasla tal-Ingliżi, anzi tmur lura ħafna u ħafna snin, saħansitra minn żmien il-Feniċi. U llum ser inkomplu nduru dan il-mużew u naraw il-perjodi kollha li ġew qabel il-ħakma tal-Gvern Ingliż. Mill-fdalijiet arkeoloġiċi nafu li l-ewwel abitanti tal-Gżejjer Maltin ġew bil-baħar minn Sqallija. Dan jagħmilhom nies li kienu kapaċi jinnavigaw u jbaħħru. Ħaġa evidenti oħra li dawn in-nies kienu kapaċi jbaħħru huwa l-fatt li fi żmien il-preħistorja f'pajjiżna nsibu traċċi ta' ossidjana, xi ħaġa li ma tinstabx b'mod naturali f'Malta. Għalhekk dan juri lin-nies li kienu jgħixu fil-Gżejjer Maltin kienu jmorru jġibu l-ossidjana mill-Gżejjer tal-Ipari, Pantallerija u anke minn Sqallija. Allura dawn in-nies kellhom għarfien ta' kif setgħu jinnavigaw fuq il-baħar u jsibu t-toroq lura lejn arthom. Barra minn hekk imbagħad naraw li fi żmien Puniku u fi żmien ir-Rumani pajjiżna kien importanti ħafna għall kummerċ li kienet isir fil-Mediterran. Biżżejjed insemmu li l-Feniċi kienu nies li kienu jivvjaġġaw fuq il-baħar u kienu jagħmlu ħafna negozji. U mill-portijiet ta' Malta daw sabuhom tajbin ħafna biex setgħu iwaqfu ċentru ta' kummerċ fil-Gżejjer tagħna. Waħda mill-fdalijiet importanti li nsibu tal-perjodu Puniku Ruman hija din l-ankra li hija l-ikbar ankra taċ-ċomp li qatt tinstabet tal-perjodu Ruman fl-ibħra tal-Mediterran. Din l-ankra meta tħares lejha tinduna l-kobor tagħha u għalhekk tista' timmaġina l-kobor tal-vapur li kien juża. Biżżejjed insemmilkom li din il-biċċa hija l-parti ta' fuq ta' dik l-ankra li nsibu warajja. Barra din instabu numru kbir ta' ankri oħra taċ-ċomp u anke ħafna anfori li juri li madwar Malta kienu jsiru ħafna nawfraġi ta' iċfna tal-perjodu Puniku li kienu qed ikunu iġorru ħafna materjal fil-Mediterran minn post tal ieħor. Fil-perjodi li ġew wara iż-żmien Puniku, Malta xorta baqgħet importanti bħala art li kienet fin-nofs tal-Mediterran. Biżżejjed insemmu li saru diversi battalji fl-inħawi ta' Malta, bħal battalji li saru bejn il-Biżantini u l-Iżlamiċi. Il-battalji li saru bejn l-Anguvini u n-Normanni u anke bejn l-Aragoniżi u l-Anguvini. Dawn kienu kollha battalji li ġew missilta fil-qalba tal-Mediterran u prattikament Malta kienet tinsab fin-nofs. Però il-Gżejjer Maltin ħadu żvolta importanti ħafna bħala post marittimu fl-1530 meta l-Gżejjer Maltin ingħataw lill-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Fost l-iċfna li kellhom fil-flotta tagħhom il-Kavallieri ta' San Ġwan kellhom tnej partikolari, dik li nsejħula l-karrakka. Illum il-ġurnata meta tgħid il-kelma karrakka tkun qed talludi għal xi karozza antika li tgħidulek isa karrakka. Però fi żmien il-Kavallieri il-kelma karrakka kienet talludi għall-aqwa żewġ bastimenti li kien hawn fil-Mediterran. Dawn iż-żewġ bastimenti kien jisimhom wieħed is-Santa Marija u l-ieħor is-Sant'Anna. Dawn kienu lejra tal-qawwiet navali kollha li kien hawn fil-Mediterran. Sfortunatament il-karrakka Santa Marija sena wara li waslet f'Malta kienet inqerdet kompletament meta ħannar b'aċċident fuqha u jgħidu li l-kanuni tagħha bdew jisparaw bl-addoċċ, il-porvli li kien hemm fuqha sploda u allura kellhom jisparaw fuqha biex jerquha. U din proprju werquha faċċata ta' hawnhekk fix-xatt tal-isla. Biżmien imbagħad kienet saret oħra, però il-Gran Karrakka Sant'Anna baqgħet waħda mill-iktar vapuri importanti jew aħjar iċfna importanti li kellha l-Ordni ta' San Ġwan.
meta fi żmien il-Kruċjati twaqfet l-Ordni ta' San Ġwan, l-an prinċipali tagħha kien dak ospitaljer. Fil-fatt kienu jsejħulhom il-kavallieri ospitaljeri. Kienu jfejqu u jduru b'dawk il-pellegrini li kienu jmorru jduru l-Art Imqazza. Meta l-Ordni ġiet itturufnata mill-Art Imqazza u spiċċat l-ewwel fil-Gżira ta' Ċipru u mbagħad fil-Gżira ta' Rodi u eventwalment wara fil-Gżira ta' Malta, l-Ordni bdiet titrasforma ruħha minn ospitaljera għal qawwa navali. U fil-fatt meta waslu f'pajjiżna kienu waħda mill-iktar qawwiet navali temuti fil-Mediterran kollu. Biex jagħmlu dan il-kavallieri ħtieġilhom li jibdew jgħallmu s-sena tal-baħar. Fil-fatt insibu skejjel ta' kadetti li fija kienu jiġu anka nies minn madwar l-Ewropa kollha jitgħallmu. Dan il-ġifen li taraw qudiemi pereżempju huwa mudell li fuq l-kadetti kienu jistudjaw is-snajja kollha hekk tħallsu lejh mill-viċin tindunaw li fih id-dettalji kollha li kien ikun fih ġifen normali. L-irbit, il-ħbula, il-partijiet tiegħu kollha dan jiżżarma biex bekk il-kadetti setgħu jitgħallmu biċċa biċċa il-ġifen minn kif kien kompost. Barra minn hekk hawnhekk f'dan il-mużew naraw ukoll xogħol ieħor li kien marbut mal-Ordni ta' San Ġwan, it-tarznara fejn kienu jibnu l-vapuri u anka jagħmlu l-manutenzjoni tagħhom, bħal pereżempju it-tqalfit tal-vapuri, il-qiegħ tal-vapur, kif ukoll meta jinbena ġifen ġdid kif jitwaħħlu l-arbli tiegħu. Dan kien isir fl-inħawi tal-Baċina tal-Isla. U hawnhekk fil-mużew permezz ta' vetrini apposta naraw kif kien isir dan ix-xogħol ukoll. Hawnhekk f'dan il-mużew insibu diversi dokumenti, kwadri, għodot u affarijiet oħra li jtuna informazzjoni fuq l-attività marittima kollha li kienet tiżvolġi fi żmien il-kavallieri f'pajjiżna. Però barra minn hekk insibu wkoll numru ta' mudelli li juri diversi galeri u anke l-gondla tal-Gran Mastru. Din il-gondla kienet tkun id-dajsa jew aħjar il-biċċa tal-baħar li kien jaqsam biha l-Gran Mastru mill-Kottonera pereżempju għal Belt Valletta. Kienet tkun dekorata u sabiħa ħafna u permezz ta' dawn il-modelli hawn li għandna f'daw il-vetrini nistgħu nifhmu kif kienet din il-gondla minn żmien għal żmien. Barra minn hekk hawnhekk insibu numru ta' kanuni wkoll li kienu jappartjenu il ċertu iċfna tal-kavallieri, ankri u ħafna affarijiet oħrajn li jagħtu l-istorja kollha ta' x'kienet jiġri fl-attività marittima tal-Ordni ta' San Ġwan. Sitt sena konsekuttiva il-Mużew Marittimu din is-sena ħajjerġa' jiftaħ il-bibien għal Open Day fejn in-nies fit-12 ta' frar jistgħu jiġu l-mużew u jaraw il-mużew differenti. Il-Mużew Marittimu ħajjiġi ħaj fejn ħajkun hawn soldati ta' żmien il-kavallieri, baħrin ta' żmien il-kavallieri u dawn ikunu qegħdin jispjegaw u jdawru n-nies madwar il-mużew. Dawn ir-reenactors li ħajkunu libsin uniformijiet tan-Navy tal-Ordni ta' San Ġwan ħajkunu qegħdin jispjegaw fuq l-armi, fuq l-ikel, fuq kif kien isir in-navigazzjoni, fuq il-bastimenti ta' żmien il-kavallieri, fuq il-galeri u fuq ix-xwieni, u kif ukoll ħajkun hawn xi kursara ġewwa l-mużew jitkellmu fuq il-ħajja tal-kursara fi żmien il-kavallieri. Apparti dawn l-affarijiet ħajkun hawn ħafna attivitajiet għat-tfal kif ukoll għall-kbar fejn ħajkun hawn storytelling fejn ikunu qegħdin nitkellmu fuq leġendi kif ħajkun hawn leġendi li għandhom affarijiet marittimi bħal leġenda ta' San Dimitri, bħal leġenda tal-Arusa tal-Mosta, ħajkun hawn ukoll lezzjonijiet ta' xjenza tal-baħar kif jaħdmu l-bastimenti llum, il-buoyancy tal-bastimenti, ħajkun hawn ukoll lectures żgħar ħafna li jitkellmu fuq affarijiet partikolari li għandhom x'jaqsmu mal-baħar u l-istorja marittima ta' Malta.
Kif rajtu l-attività marittima tal-kavallieri kienet waħda kbira, però dan ma jfissirx li l-Maltin kienu jiddependu kollox fuq l-Ordni ta' San Ġwan għall-attività marittima tagħhom. Biżżejjed ngħidu li d-dajes Maltin huma dajes li jmorru lura saħansitra għal żmien il-Feniċi kif tajt it-tradizzjoni. Il-bastimenti tal-merkanzija Maltin kienu dawk li jissejħu l-ixpruniera li jeżistu diversi inċiżjonijiet tagħhom f'portijiet madwar il-Mediterran kollu. Barra minn hekk insibu wkoll il-famuża dajsa tal-Latini li hawn mudell tagħha sabiħ ferm hawnhekk li kienet id-dajsa li kienet iġġor dak kollu li kien hemm bżonn bejn il-Gżejjer Maltin, ġifier bejn Malta u Għawdex. Però nafu wkoll li kienet tivvjaġġa saħansitra sa Sqallija. Dawn il-modelli hawnhekk ta' dawn id-dajes Maltin juru li waqt u kontemporanju mal-iżvilupp marittimu li kienu għaddej fi żmien il-kavallieri, l-iżvilupp marittimu tal-Gżejjer Maltin, jiġifieri id-dajes tagħhom kien għaddej ukoll. U naraw dajes li jmorru lura ħafna fi żmien bħala forom u modelli u dajes li għadhom jgħixu saħansitra magħna sal-ġurnata tal-lum. B'hekk ġejna fit-tmiem ta' din il-dawra oħra li għamilna f'dan il-mużew, il-Mużew Marittimu, li kif tafu jinsab ix-xatt tal-Birgu u tajna daqqatajn lejn l-attività marittima madwar il-Gżejjer tagħna.